Karfina mulheja li xtrifna Id-dawletijek bil-faraġ tal-qlub Henna lina u f'jismek eħlisra Mil-sarati ġarrabna fidum Tħallasniex xomu lej fuq li motti Insalħtija tawlidak dajfin U nadafna mitbajja tarruħna Sabiex nejxu għal-dejjem safin Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut l-ewwel nett l-għodwa tajba lilkom il-koll. Illum il-ġimgħa ma ninsewx eżis ħut il-ġimgħat tar-Randan huma naqriżjed speċjali u xekk huma jiem li fih il-Knis li fihom il-Knisja tħeġġiġni iktar għat-talb u għal-penitenza, forsi anke xi sawma. U nixtieq inħeġġiġkom ejjew nofru dawn il-momenti hekk tant sbieħ li qegħdin ngħixu u xekk ir-Randan imqaddes il-ġimgħat tar-Randan. Nofruhom għal ħutna f'Maltin Wawċejn li forsi l-iktar għandhom bżonn ta' xi grazzja speċjali, forsi għal dawk li huma xi ftit imbeda minn Alla. Għaż-żgħażagħ tagħna biex jintebħu li f'Ġesu jistgħu jsibu l-gwida tal-ħajja, l-ideal tagħhom, dak il-ħabib li daqsu ħadd ma jista' jħobbhom, li jista' jagħtihom id-dawl fiċ-ċirkustanzi mudlama tal-ħajja. Ġesu tiegħu għalhekk nitħejjew għal din qudiesa li hekk nagħmlu din l-intenzjoni speċjali wkoll għalina u għal Maltin u Wawċin kollha biex u xekk il-mulej jibgħat ċita ta' grazzi mis-sema fuqna il-koll f'dan iż-żmien għażiż tar-Randan. Fi-skiet ta' qalbna nitolbu maħfra lill-mulej għal ħtijietna. Inti lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħħuna Kevin Grek. Nitolbu. Għamel mulej li juliedek jitħejjew kif jixraq għal festi tal-Għid biex aħna li bqalb imħeġġa il-qajna li nrażnu l-ġisem f'dawn il-jiem tar-Randan niksbu minn dan it-taħriġ frott kbir fir-ruħ ta' kulħadd. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sid il-mulej, jekk il-bniedem ħażin jerġa' lura minn ħtietu kollha li jkun għamel u jħares il-liġijiet kollha tiegħi u jagħmel il-ħaq u l-ġustizzja u jgħix u ma jmutx. Ebda dnub milli jkun għamel ma nfakkarlu u hu jgħix minħabba fil-ġustizzja li jkun għamel. Forsi jien toġobni il-mewt tal-bniedem il-ħażin, oraklu ta' Sid il-mulej. Mhux aktar joġobni li jerġa' lura minn triqatu u jgħix. Iżda mbagħad forsi se jgħix il-bniedem ġust
jekk jerġa' lura mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen kollu li jagħmel il-bniedem il-ħażin? Ebda wieħed mill-emejjel tajba tiegħu ma nfakkarlu u minħabba l-qerq li jkun għamel u l-ħtija li fija jkun waqa' huwa imut. Intom tgħidu mhijiex sewwa l-imġiba tal-mulej. Issa isimgħu dar Iżrael, forsi l-imġiba tiegħi mhijiex sewwa? Mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa. Jekk wieħed ġust jitbiet mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen u jmut minħabba dan, minħabba ħżunitu ikun miet. Imma jekk il-midneb jerġa' lura mid-dnub li jkun għamel u jagħmel il-ħaq u l-ġustizzja u isalva ruħu, għax ikun intebaħ u reġa' lura mid-dnubiet kollha li jkun għamel u jibqa' ħaj u ma jmutx. Il-kelma tal-mulej. Jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Min iħlart insejjaħlek mulej, isma' sidi l-leħen tiegħi, ħajkunu widnejk miftuħa jiena u nitolbok bil-ħnina. Jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ, imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Jekk taħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jien lil mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, tistenna ruħi lil Sidi aktar milli l-assisa is-sebħ. Jekk taħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Aktar milli l-assisa s-sebħ jistenna Iżrael il-mulej, għax il-mulej hemm mit-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra u li jifdil l-Iżrael minn ħtietu kollha. Jekk taħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna tas-smewiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari: la toqtolx. Mela jekk xi ħadd joqtol, ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jiena ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla l-ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju. U jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-altar u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-altar u mur l-ewwel irranġa ma' ħuk u mbagħad talla l-offerta tiegħek. Lil min ikun irid itellek il-qorti ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fejs waqt li tkun għadek miegħu fit-triq li ma jmux jagħtik f'idejn l-imħallef u l-imħallef f'idejn l-assies u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna, naqsam magħkom ħuti ħsieb qasejjer. Eżis ħuti aħna l-bnedmejn ovvjament aħna
kreaturi intelligenti, u xek. U ta' kreaturi intelligenti li aħna nagħmlu ħafna affarijiet u xek għal-ġid tagħna u għal-ġid tal-oħrajn għalhekk Alla ħalaqna intelligenti. Però bħal kollox fil-ħajja tal-bniedem hemm il-pożittiv u n-negattiv. Xi drabi l-bniedem juża l-intelligenza tiegħu biex flok jagħmel il-ġid jagħmel il-ħsara. U xek. U kultant eżis ħuti nużaw l-intelligenza biex nidħqu b'xulxejn minn għalina. U kultant anke nidħqu bina nfusna. Eżis ħuti ta' minn għalina nidħqu bl-oħrajn, forsi anke naħsbu li nidħqu balla, ma nkunux ħlif nidħqu bina nfusna eżis ħuti. Ngħidilkom xi ħaġa fuq l-ewwel parti tal-quddiesa. Fl-ewwel parti tal-quddiesa kif tafu nitolbu maħfra lil Alla taħtijietna. Xi drabi dan aħna nagħmluh b'mod ħafif sekk, kważi qas ikunu nafu x'qegħdin nagħmlu, u ninsew is-skop tant importanti ta' dak il-mument. Mena aħna nemmnu li Alla tagħna u x'hekk huwa dawl, il-kelma tal-li hija dawl li jdawwa lil ħajjitna. Dawl mhux id-dawl tal-bozza, u x'hekk. Huwa dawl li permezz tiegħu l-mulej jigwidana fil-ħajja, u x'hekk. Però kif jista' l-mulej ikun dawl jekk jiena qalbi marbuta mad-dlam, eżis ħuti. Fil-bidu tal-quddiesa mhux sempliċement Alla ngħidu aħfir li tekkek u hekk biex nitqarben. Imbagħad ħajti terġa' lura kif kienet. Kien nagħmel hekk inkun nitħaq bija nnifsi, eżis ħuti. Aħna l-Alla ħares nitolbuh jaħfrilna sempliċement biex nitqarbnu, imbagħad nerġa' ħajti tmur fejn kienet. Għax ikun nitħaq bija nnifsi u nitħaq bil-mulej, mhux hekk. Aħna lill-Alla nitolbuh jifridna mid-dlam. Ngħidlu mulej jien id-dlam ma rridux, id-dnub ma rridux. Kemm iridu nqogħdu attenti għax inkella nispiċċaw qisna xi ħadd fuq dajsa. B'żewġ imqadef jibda jaqdef moqdif wieħed, jaqgħad u jdur fl-istess post u ma naslu qatt imkien. U x'hekk. Jiġifieri l-bniedem li jitlob maħfra l-Alla, jitqarben, imma mbagħad l-ebda sforz jew inkella jmur u x'hekk biex jitqarben. Imma mbagħad l-ebda sforz biex jinbidel. Ikun qed jitħaq bih innifsu, jitħaq b'Alla wkoll ta'. Jiġifieri aħna l-qrara il-qrara ovvjament ħejjina biex nitqarbnu, imma mhux biex imbagħad ħajjitna terġa' lura fejn kienet. Biex aħna ħajjitna nagħmlu ħilitna dejjem biex nimpruvjaw, niġu għall-aħjar, u x'hekk eżis ħuti x'inkella nkunu naqdu u nduru dejjem fl-istess post, mhux hekk. Allura f'dak l-ewwel mument tal-quddies eżis ħuti kemm importanti ngħidlu mulej jifridni mid-dlam u rini d-dnub tiegħi. U għenni ħalli jiena nwedek u nagħmel ħilti biex ma nerġax. Inwedek nagħmel ħilti naħrab l-okkażjoni, inwedek li nagħmel ħilti biex inħallejk tidħol f'ħajti u tbedni mid-dnub. Inkella ma tagħmilx sens eżis ħuti ta'. Mulej jifridni mid-dlam. Kemm tolqotni hekk din l-espressjoni jiena. Ifridni mid-dlam li jitfa' il-ħajti barra mit-triq imbagħad u x'hekk. Barra mit-triq tal-mulej. Allura ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum eżis ħuti ta'. Nitolbuh li kuljum nittama li ħafna minnu x'hekk. Nieħdu sehem fil-quddiesa kuljum, kuljum x'ħan niġu fl-ewwel parti tal-quddiesa ngħidlu mulej jurini d-dnub tiegħi u għenni ħalli qalbi tinferet mid-dnub li Alla ħares qatt ma nkunx naħseb li fid-dnub hemm xi vantaġġ għalija għax ix-xitan hekk jipprova jagħmilna. Jipprova jagħmilna billi jgħidilna jagħmlilna dnub attraenti. Duncan Msajl għandu espressjoni f'waħda mill-poeżiji tiegħu taxxaqni jiena. Ixebbaħ id-dnub ma' warda, rose ngħidulu x'hekk, it-sok tagħha bix-xewk hija tant sabiħa. U jgħid li din il-warda, it-tentazzjoni u x'hekk hija tant attraenti sakemm hija il-bogħod minnek, però mbagħad x'ħen toħodha f'idejk. Taqa' l-warda u tibqa' x-xewka jgħidilna Duncan ara xerf tas-sema ta'. Taqa' l-warda u tibqa' x-xewka u hekk id-dnub eżis ħuti. Sakemm ix-xitan jittentana jurjunna sabiħ ħafna. X'innoqgħu fih. Il-ġmiel tiegħu jisparixxi kollu u tibqa' biss ix-xewka. Mulej jurina dan
urina d-dnub tagħna. Mhux biex tkidna, ma biex aħna nkunu nistgħu nikkonvertu, nixtiequ nikkonvertu bil-verità biex insiru nixbħu dejjem aktar lilek fil-ħajja tagħna u nkunu tajnuna anke lil xulxejn bl-eżempju tajjeb tagħna. U bil-wieqfak jogħġobkom? Nitolbu lil Alla missierna biex jeħlisna mill-ħażen moħħbi ta' qalbna u jagħtina qalb ġdida u ruħ ġdida. Ngħidulu oħloq fina qalb safja u Alla flimkien biex l-insara jgħixu l-grazzja tar-randan billi jersqu bil-fidi u b'indiema sinċira lejn is-sagrament tal-maħfra. Nitolbu oħloq fina qalb safja u Alla biex fid-dinja jitnissel spiritu ta' rikonċiljazzjoni bejn il-ġnus mibni fuq il-ġustizzja u r-rispett lejn il-persuna umana. Nitolbu oħloq fina biex inti tagħti l-qawwa lil minu dajjef, il-faraġġ lil minu mnikket u t-tama lil minu fl-aħħar ta' ħajtu. Nitolbu oħloq fina biex aħna li qegħdin nieħdu sehem fl-Ewkaristija niftakru li jeħtieġ naħfru lil ħutna qabel ma nersqu lejn l-altar tas-sagrifiċċju. Nitolbu oħloq fina qalb safja u Alla. Eżisħut il-Vanġelu tal-lum fuq hekk kienu x'hekk. L-Mulej jgħidilna li id-dnub huwa l-oppost tal-imħabba. Jekk jiena għandi xi ħaġa, ħi għandu xi ħaġa kontrija għax weġġajtu ovvjament, jiena l-ewwel nirrikonċilja ruħi miegħu u x'hekk. Għalhekk dak il-mument fejn nitolbu maħfra fil-bidu tal-quddiesa, ejjew nitolbuh bil-qalb il-Mulej Jeżisħuti biex jagħtina indiema vera matul dan ir-Randan. L-indiema vera jfisser li nitalmu nħobbu ta'. L-indiema vera jfisser nara fejn inqast fil-mħabba tiegħi lejn Alla lejn l-oħrajn u anke lejja nnifsi u nitgħallem nibda nħobb dejjem aktar mill-ġdid. Hekk Jeżisħuti għalhekk inkomplu nitolbu biex hekk ir-Randan ikun żmien ta' grazzja għalina l-koll, anki mod speċjali għal dawk li huma mbeda xi ftit jew wisq. Nitolbu wkoll Jeżisħuti biex il-Mulej jagħtina x-xita. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Nitolbu għalikom Jeżisħutna li ssegwu dil-quddiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, mod speċjali għalikom Jeżisħutna anzjani u morda u persuni bi bżonnijiet speċjali. Għalikom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli ħalli l-Mulej jgħinkom fil-ħidma diffiċli tagħkom u dak li tagħmlu tqisukom li qegħdin tagħmluh ma' Ġesu stess. Nitolbu għalikom li tlabtuna nitolbu għalikom għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna f'dan il-mument. Fiskiet nofru lil Mulej it-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, inti ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. Eħlisna mill-ħtijiet tagħna, ħares lejn ix-xejn tagħna, waħfer il-ħtijiet tagħna kollha bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan il-mawin bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox.
Fil-ħnina tiegħek mulej, ilqa s-sagrifiċċju li sejrin noffrulek li bih fil-kobor ta' tjubitek, oġbok taħfrinna ħtijietna u tatina s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfew lubna l-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek, u għatti ġdejt u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi, hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, salvana jent u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lienna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna Kevin Grek. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Mulej nitolbok fakkarni meta nkun ittentat li id-dnub u attraenti sakemm naqa' fih imbagħad taqa' l-warda u tibqa' x-xewka.
Mulejjenni ħaniftakar meta nkun ittentat li forsi inżomm il-ponta biex ta' parsi tgħaddi tiegħi li m'hemm l-ebda sodisfazzjon fli tgħaddi tiegħi. Hemm il-paċi biss għal min kapaċi jħobb iżomm ir-rispett u l-imħabba, jgħix ir-rispett u l-imħabba lejn kulħadd. Ejjew ngħidu t-talba tal-missierna b'xewqa li ngħixuha din it-talba tant sabiħa. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrej, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slimu l-għaqda li jintrit fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sina Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma talbi kun ħalin. Soba kbira b'qalbi bnikitha għal dnubieti wiskefrin. Henna li, ja henna lina, o Ġesu skur għadman zid, iżdan hobbok qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Twissietek kolla meħabba, bahar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar tal-kiku ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita
kollox jinwarrab biex jaħasra issir fruħa flok jubitek jinġarrab. Henna lija, o Ġesu, skur qatt ma nżid iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. Mod speċjali llum il-ġimgħa Ġesuti ejjew insibu ħin nimmeditaw is-salib ta' Ġesu għax is-salib ta' Ġesu huwa l-ktieb il-kbejr li jkellemna Ġesuti. Hekk f'dan iż-żmien tar-Ramdan ejjew nimmeditaw is-salib ta' Ġesu u nsellmulu bil-qalb billi ngħidu nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu tqarbilna mulej bis-sagrament imqaddes tiegħek, nitolbuk li bis-saħħa tiegħu nitnatfu mid-dnubiet li moddija u niġġeddu ħalli jkollna sehem mill-ġejt tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet lill-Omna Marija kif talbitna hi u ma' din it-talba tagħna noffrula lilna nfusna u noffrula lil dawk ħutna li forsi huma xi ftit imbedin mill-fidi biex hekk tressaqhom u tlaqqahom ma' Ġesu bina mod speċjali f'dan ir-Ramdan. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Wieqfak jiena tim bikkija l-om ħdejn bina fid-batija fuq salibi bidren ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuha nifet sejfin nikmet kemm tbatiha f'qalb wuġuha li madwejja li finiha ħasset l-om imbirka meta jmut il-ġisem tagħna ħamel int li r-ruħ tistana dawlu seb il-ġen